Id-diviżjoni fil-Partit Nazzjonalista waslet għal telf elettorali lill-Partit Nazzjonalista. Hekk iddikjara d-deputat tal-Oppożizzjoni Herman Schiavone, b'mod ċara lejn il-fazzjoni tal-eks kap Nazzjonalista Simon Busuttil. Schiavone qal li d-diviżjoni fil-Partit Nazzjonalista li kompla jinqasam meta Adrian Delija sar kap waslet għal din it-telfa. Schiavone, deputat qrib tal-kap nazzjonalista Adrian Delija, waħal fil-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil li mhux biss ħolqod diviżjoni fil-partit imma skontu waslet il-partit għall-ikbar telfa. Il-verità, iva wara l-elezzjoni tal-kap tal-partit bħal kull elezzjoni oħra jkun hemm ftit diviżjoni, jista' jkun li twalet xi ftit imma forsi kien din id-diviżjoni u ċerti nies li waslu. Le, ukoll. Fil-waqt li qabeż għal Adrian Delija, Herman Schiavone ammetta li mhux kuntent bir-riżultat. Kuntent bir-riżultat li kiseb il-Partit Nazzjonalista? Le, mhux kuntent. Il-Partit Nazzjonalista jixraqlu ħafna ħjar. Il-riżultat ma kienx tajjeb għall-Partit Nazzjonalista. Anki jekk mhux kuntent bir-riżultat, Herman Schiavone iddefenda lil Adrian Delija u qal li Delija huwa l-aħjar kap li jista' jkollu l-Partit Nazzjonalista. Naħseb ikun żball kbir jekk xaħat jaħseb li għax jinbidel il-kap jisolvu il-problemi, assolutament. Naħseb Adrian Delija huwa l-aħjar kap li jista' jkollu l-Partit Nazzjonalista f'dan il-mument. L-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil li ma tridx lil Delija kap, Schiavone qalilha li jiftaħar bih. Naħseb li l-Partit Nazzjonalista taħt Adrian Delija still works in progress. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.